Free to Go Zo Travel hija inizjattiva li ser issir l-ewwel darba u li se tkun qed tagħti spinta lil Gżira Awċija f'diversi aspetti. It-traġġiet bla ħlas se tibda mill-ġimgħa 15 u tibqa' tot sa 2-18 ta' Novembru. Matul dawn it-tliet ijiem ser jittellaw bosta attivitajiet sportivi, mużikali u kulturali. Din l-inizjattiva hija mirata li tgħin lill-ekonomija Awċija bil-Ministru għall-Għawdex Anton Refolo jisħaq li jixtieq li l-poplu Malti jibqa' jara l-Għawdex bħala l-aqwa destinazzjoni u qal li din hija waħda mill-ideat ġodda biex joħloq aktar kummerċ fil-Gżira Awċija u jippromovi dak kollu li hu Awċi. Din l-inizjattiva hija importanti għaliex tgħin lill-Għawdex fil-immanz tax-xitwa, speċjalment issa fix-xhur ta' Novembru. Aħna qegħdin nagħmlu skema li issa l-ewwel li tilħaq hija din l-inizjattiva li qegħdin nagħmlu fejn inti għandek free weekend għal Maltin u għal barranin li jiġu fil-Gżira Awċija. Jidher li diġà hemm domanda kbira għal din l-attività u dan jawgura tajjeb għal spinta pożittiva fil-qasam ekonomiku tal-Gżira Awċija.